Nisamilkom dan huwa l-aġġornament tal-5:09. Illum ingħata l-ewwel divorzju f'pajjiżna mill-Qorti tal-Familja. Dan id-dritt ċivili ngħata l-ewwel darba 20 ġurnata wara li daħlet fis-seħħ il-liġi li tippermetti d-divorzju f'pajjiżna. Il-koppja li ngħatat id-divorzju kienet ilha 21 sena mid-data tas-separazzjoni ma tgħix flimkien. Skont kif xedu l-partijiet, ma kienx hemm ebda tama raġonevoli ta' rikonċiljazzjoni. Ġie konsidrat ukoll illi l-ulied tal-koppja mhumiex minorenni u l-ebda manteniment mhu dovut lilhom. Fi żmien xahar dan id-divorzju għandu jkun irreġistrat fir-Reġistru Pubbliku. Qrati tal-Ġustizzja f'Malta għandhom biss 3 avukati ta' tfal kollha part-time. Għan-mistoqsija tad-Deputat Laburista Owen Bonnici, il-Ministru Karl Mifsud Bonnici konferma li 3 avukati ntażlu wara sejħa pubblika għall-applikazzjonijiet li deret fis-27 ta' April tas-sena l-oħra. Fi stqarrija l-kelliema Laburista tal-Familja Justin Caruana qalet li waqt li l-introduzzjoni tal-avukat tat-tfal kien pass il qoddim, irriżulta li mhux biżżejjed biex jiggarantixxi li t-tfal iwasslu l-vuċi tagħhom. Wara l-mewt ta' Gaddafi l-bieraħ illum sar magħruf li ġnus Magħquda se tkun qed titlob għall-inkjesta dwar il-mewt tiegħu. Fl-istess waqt li l-awtoritajiet Libjani posponew id-difna ta' Gaddafi wara li qatt m'hemmx konferma uffiċjali ta' kif seħħet il-mewt u lanqas ftehim dwar fejn għandu jindifen. Fi żvilupp ieħor is-Segretarju Ġenerali tan-NATO qal li l-jum li fih l-attakki u issa qiegħed fi qrib ħafna. Barack Obama qal li dan kien mument storiku għal-Libja, iżda l-President tal-Venezuela Hugo Chavez li kien ħabib kbir ta' Gaddafi ikkundanna qtil tiegħu. L-awtorità tax-xandier esprimiet it-tħassib tagħha dwar nuqqas ta' osservanza mix-xandier tal-Istat ta' wħud mill-provvedimenti legali għall-qasam tax-xandier. L-istess awtorità kitbet lill-istazzjon tal-Istat u talbet azzjoni u garanziji dwar kif ix-xandier se jkun qed jiggarantixxi li regoli jkunu osservati. Kien il-Partit Laburista li fil-jiem li għaddew ġibet l-attenzjoni tal-awtorità tax-xandier dwar kif provvedimenti legali dwar il-qasam tax-xandier kienu qegħdin jinkissru regolarment mix-xandier tal-Istat u talab garanzija ta' ħarsien tal-bilanċ u imparzjalità. Id-Deputat Nazzjonista Franco De Bono qed ifittex appoġġ minn deputati oħra lejn il-pożizzjoni tiegħu illi jastieni mill-vot fil-mozzjoni li titlob għar-riżenja ta' Ostingat. Matul il-laqgħa tal-Kunsill Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonista l-bieraħ filgħaxija, Franco De Bono li tkellem qabel Ostingat saħaq fuq l-importanza li ministri jerfgħu ir-responsabilità politika fuq temi ta' importanza nazzjonali. Franco De Bono li telaq minn laqgħa wara 45 minuta ikkonferma li baqa' sod fuq il-pożizzjoni tiegħu dik li jastieni mill-vot fil-mozzjoni li titlob għar-riżenja ta' Ostingat. Il-Pulizija tiżomm taħt arrest raġel ta' 26 sena mill-Ginea li kmin il-bieraħ filgħodu inqabad iddaħħal f'pajjiżna kilo kannabis huwa kien arrestat mal-wasla tiegħu minn Sqalija. Mal-induna bil-preżenza tal-Pulizija tal-Immigrazzjoni huwa pprova jaħrab u rema l-bagalja illi kien qed iġorr. Ix-xiri tal-ħalib xkomat qiegħed jiżdied sena wara l-oħra skont rapporti mill-kumpanija Malta Dairy Products tad-ditta Benna, indikazzjoni tal-kuxjenza akbar tal-Maltin dwar saħħithom. Dan itqal waqt żjara fil-fabrika li jagħmel imexxiej Laburista Joseph Muscat dalgħodu. Huwa qal li l-Benna hija eżempju ta' kumpanija Maltija li minkejja l-kompetizzjoni ħarxa irnexxiela tibqa' tagħmel suċċess bis-sagrifiċċji ta' dawk kollha li jaħdmu fiha. Rebbieħa ta' diversi premijiet lokali fil-qasam tal-mużika u mfittxija f'diversi klabs madwar Malta, il-grupp Tenisha issa kompla jikseb iktar suċċess internazzjonali. Id-duo mużikali sar l-ewwel grupp Malti li jagħmluha mal-aqwa 100 DJ fid-dinja. Il-ħamis filgħaxija waqt l-Amsterdam Dance Event Tenisha ngħataw l-aħbar li qegħdin jokkupaw il-pożizzjoni numru 91.